Il-Gvern ussan ta' Sede tnejn filgħodu iffirmaw protokoll addizzjonali għall-ftehim li sar 21 sena ilu bejn iż-żewġ stati fil-bidu ta' snin 90. L-ewwel ftehim kien sar fi frar tal-1993 u sentejn wara ġie ġġornat bi protokoll ieħor f'Jannar tal-1995. B'dan il-protokoll li ġiffirmat it-tnejn filgħodu, it-Tribunal tal-Knisja f'każ li żwieġ iġinul mhux se jkun iktar superjuri fuq il-qorti ċivili. Il-ftehim ġiffirmat mill-Ministru tal-Affarijiet barranin George Vella u n-Nunzju Apostoliku Aldo Cavalli. F'diskors li għamel il-Ministru George Vella qal li b'dan l-iffirmar qed iwassalna biex fil-verità ikun hemm distinzjoni bejn l-Istat u l-Knisja. Il-Ministru qal f'diskussjonijiet li saru bejn il-partijiet kollha kien hemm kompromess bejn l-awtoritajiet kollha. Fil-waqt li rringrazzja l-awtoritajiet konċernati għall-kooperazzjoni tagħhom. Preżenti għall-iffirmar tal-protokoll addizzjonali bejn is-Santa Sede u l-Gvern Malti kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici, l-Avukat Ġenerali Peter Grech, l-Arċisqof Paolo Cremona, l-Isqof Awżiljarju Charles Cicluna u l-Isqof t'Għawdex Mario Grech.